Tramet għarrabħu erba titli mondiali waqt kompetizzjoni tal-World Martial Combat Federation li saret fit Trapani fis-Qallija u fija ħadu sema dwar 26 pajjiż l-atleti waslu lura Malta dal-għodu. Servizz għall-kollega Chris Muscat. Grupp ta' madwar 12 l-atleta minn 3 klabs tal-arti marzjali f'Malta, il-Basement Kickboxing Club, il-Wushu Kai Kickboxing Club u The Art of Fighting Club għamlu isem għal pajjiżna meta rebħu midalji prestiġjużi f'kompetizzjoni organizzata mill-World Martial Combat Federation fit-Trapani fis-Qallija. Erba minn dawn l-atleti rnexxielhom jirbħu l-midalja tad-deheb. Johnny Gallia rebaħ il-kategorija tal-kickboxing, Brandon Borch rebaħ il-kickboxing u l-Muay Thai, Gary Fiorini spiċċa l-ewwel fil-kickboxing semi-contact u Joseph Bonello rebaħ il-kategorija Muay Thai. Barra dan, Brenda Borch waslet sal-finali tal-kickboxing u Ananas Macavelli tilef il-finali tal-Muay Thai. Il-coach ta' The Art of Fighting Club, Sensei Simon Ketkuti, minn fejn waslu l-erba medalja għal-pajjiżna, għalli l-atleti kienu preparati tajjeb għal din il-kompetizzjoni. Il-klab tiegħi rebaħ 8 klab soħra, rnexxieli l-għal 8 klab soħra, l-livell kienu tajjeb. Kottarjani kolla għalonna l-level tajjeb, ġifiri jena trenjajtom bħagġa kbira, sit darbit fil-ġima, u tal-tallajtom kif sit poskallin tal-laħom għal-level li tlajna fih. Brandon Borch kien wieħed mill-parteċipanti żgħażagħ li rebaħ midalja tad-deheb. Tieni darba fil-Muay Thai u l-ewwel darba fil-kickboxing hemm barra. Il-kickboxing ġejt l-ewwel fih, ġejt l-ewwel belli jeleb żewġ Taljani u ġejt final ma' Malti ma' ħabib tiegħi Joseph Bonello. Is-sena l-oħra l-istess rebaħt il-Muay Thai. Livell kien tajjeb ħafna. Il-President tal-Federazzjoni Maltija, Silvio Camilleri, irringrazza lill-Kunsill Malti għall-Isport u l-Ministeru tat-Turiżmu għall-għajnuna tagħhom u għal il-kompetizzjoni kienet waħda mis-silta fejn ħadu sehem madwar 26 pajjiż. Hija importanti ħafna l-atleti għax bekk biss jistgħu jimxu l-qudiem li jieħdu sehem f'daw il-kampjonati. Lid-darba kienet inkredibbli, kien hemm anke mill-Messiko, mill-Arġentina, ġifieri li qatt mara ħadu sehem, kienet l-ewwel darba lihom. Kellhom tim tajjeb, hekk hija esperjenza li ma tistax ġibha minnha huma bil-fost it-mura li hija barra li.